Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Fi żmien Ġosija ġietni l-kelma tal-Mulej u qalli: qabel ma sawwartek fil-ġuf, għaraftek. Qabel ma ħriġt minn ħdan ommok, ikkonsagrajtek. Jien għedtek profeta fuq il-ġnus. Ħażem ġembejk, qum u għejdilhom kull ma nordnalek. La tibżax minnhom, għax inkella inbeżżek jien qudiemhom. Arani, illum se nagħmel minnek belt fortizza, kolonna tal-ħadid, ħajt tal-bronz, kontra l-pajjiż kollu, kontra s-slaten ta' Ġuda u l-prinċpijiet tiegħu, kontra l-assissin tiegħu u l-poplu tal-pajjiż. Huma jaħduha kontrik, imma ma jagħmlulek xejn, għax jien inkun miegħek, oraklu tal-Mulej, biex neħilsek minnhom. Fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Fik, Mulej, jien nisken, ma jkolli qatt għax ninfixel. Għall-ġustizzja tiegħek salvani u ħarisni, għatini widen u fitta ħlisni. Fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Kun sur ta' kellna għalija, intwet li tiġi dejjem is-salvani, għax blata u fortizza jien għalija, Alla tiegħi ħarisni minn qid il-ħażin. Fommi xandar il-ġustizzja tiegħek, għax inti, Sidi, it-tama tiegħi. Mulej, inti l-fiduċja tiegħi sa minn żożiti, fuqek serraħt sa minn twelidi, sa minn ġu fommi, inti ħatni. Fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Fommi xandar il-ġustizzja tiegħek, il-jum kollu l-emmejjel tal-għajnuna tiegħek. O Alla, sa minn żożiti intallimtni, u jien sissa għadni nxandar eġubijietek. Fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawla Apostol il-Korintin. Huti, l-imħabba taf tistabar u tħen. L-imħabba mhijiex għajjura, ma tintefaħx bi anfisha, ma titkabbarx fuq l-oħrajn, ma tagħmilx dak li mhux xieraq, ma tfittix dak li hu tagħha, xejn ma tinkorla, ma żommx f'qalbha għad-deni, ma tifraħx bl-inġustizzja, imma tifraħ bil-verità. Kollox tagħder, kollox temmen, kollox tittama, kollox tissapporti. L-imħabba ma tintemm qatt. Jgħibu l-profezziji, jisktu l-ilsna, jgħib l-erf. Għalissa nafu biċċa u l-profezzija tagħna inieqsa, imma meta jfeġġ dak li hu sħiħ, jgħib dak li hu nieqes. Meta kont tarbija, kont nitkellem ta' tarbija, inħoss ta' tarbija, naħseb ta' tarbija. Meta sirt raġel, warrabt dak li hu ta' tarbija. Bħalissa naraw bħalli kieku f'mera, mċajbar, imma mbagħad naraw wiċċ imwiċċ. Issa naraf biċċa, imbagħad naraf bħalma jien magħruf issa. Issa hawn fidi, tama u imħabba, it-tlieta jibqgħu, il-kbira fosthom l-imħabba. Alleluja, alleluja. Il-Mulej bagħatni nwassal il-bxara tajba lil-fqajrin u rrott il-ħelsien lil-maħqurin. Alleluja, alleluja. Bidu tal-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lin-nies fis-sinagoga: din il-kidba seħħet illum, intom u tisimgħu. U l-koll laqgħu kliemu u staġbu għall-kliem mimlih l-ewwa li kien ħireġ minn fommu. U bdew jgħidu: dan mhuwiex bin Ġuzeppi. Iżda hu qalilhom: żgur li se tgħidu għalija dan il-proverbju? Tabib, fejjaq lilek innifsek. Dak kollu li smajna li ġara f'Kafarnahum għamlu hawn f'pajjiżek ukoll. U żied jgħidilhom: tassew ngħidilkom, ebda profeta ma jilqoħ tajjeb f'pajjiżu. Għax ngħidilkom is-sewwa, kien hemm bosta romol f'Iżrael fi żmien Elija, meta s-sema baqgħet 3 snin u 6 xhur magħluq u waqa' ġuħ kbir fil-pajjiż kollu. Madana kollu, għand ħadd minnhom ma ntbagħat Elija, imma ant waħda armla minn Serafta ta' Sidon. U kien hemm bosta lebrużi f'Iżrael fi żmien il-profeta Eliżew, imma ħadd minnhom ma ġie mfejjaq li f'Naaman tas-Sirja. Meta semgħu dan fis-sinagoga, kulħadd imtelab bil-korla. Qamu u ħarġuh il barra mill-belt.
ħaduh fuq xifer ta' rdum ta' olja li fuqha kienet mibnija l-belt tagħhom u rridu jixtħuh minn hemm fuq għal isfel. Iżda huwa għadda minn ġo nofshom u baqa' sejjer. Dan ir-rabaħat ta' matul is-sena. It-tieni qari tal-lum mill-ewwel ittra ta' Pawlu lil Korintin u dwar l-imħabba. Pawlu mhux qed jitkellem fuq l-imħabba romantika. L-imħabba romantika hi biss tip wieħed ta' mħabba. Mod aktar ġenerali, li nħobbu lil xi ħadd ifisser li rridu dak li taġġita għal dik il-persuna. U ninsew dak li rridu aħna. Pawlu jispjega kif l-imħabba il-parti ċentrali tal-ħajja nisrajja. Hemm bżonn li l-imħabba tiġi l-ewwel f'ħajjitna u d-doni l-oħra kollha jintużaw għas-servizz tagħha. Jekk nitkellmu bla mħabba, storbju nagħmlu, anki d-doni spiritwali bħal fidi u l-profezija ma jiswew xejn mingħajr l-imħabba. Pawlu jikteb li l-imħabba tistabar u tħen. Ngħidu aħna, jekk jien veru nixtieq ġelat, imma nħalli xi ħadd jgħaddi qabli, lil dik il-persuna qed nittratta b'imħabba. L-imħabba mhix għajjura, għax lejra tfisser li naħseb biss fiha nnifsi u xirrid jien u x'inhu tajjeb għalija. Meta jien nifraħ għall affarijiet tajba li jiġri lill-oħrajn, dik l-imħabba. L-imħabba ma tinkurlax, imma taħfer. Flok inżomm f'qalbi għal dawk li weġġowni, jien naf li l-maħfra tagħmel ġid lill-oħrajn u naħfrilhom. Pawlu jikteb ukoll li l-imħabba ma tifraħx bid-deni. Ngħidu aħna jekk xi ħadd għaddej minn żmien iebes, jaf ikun hemm min jitħaq bih jew jitkellem fuqu minn wara daru. Imma dik mhix imħabba. Tħobbu jekk tridlu l-ġid u titlob għalih. Imħabba tagħder u temmen u tittama u tissapporti. Imqar meta jkun diffiċli u ma tantx jaqbel li tagħti każ tal-oħrajn. Ngħidu aħna meta tarbija taqbad tibki bil-lejl, huma jew missiera jmorru jaħduha f'dirajhom. Jekk it-tarbija tibki f'nofs ta' lejl, kuljum għal-ġimgħa sħaħ, huma u missiera xorta jmorru jaħduha f'idejhom. Nistgħu nikbru biss jekk nitgħallmu nħobbu bħalma jħobb Ġesu. Min ma jikber qatt u ħsibu biss fih innifsu li hija ħaġa ta' swit il-qalb. Għax meta nħobbu, aħna nsiru l-aħjar verżjoni tagħna nfusna. Il-bqija kollu nieqes, jgħid u jiġi fix-xejn sa ma jibqgħu biss il-fidi, it-tama u l-imħabba. Imma l-kbira fosthom il-imħabba. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!